Għaddiet sena ta' deċiżjonijiet u riformi kbar. Fil-11 ta' Jannar 2020 il-membri tal-Partit Laburista vvotaw u l-biċċa kbira minnhom għażlu lil Robert Abela biex ikun mexxej tal-Partit Laburista. Filmat li tella fuq il-medja soċjali, il-mexxej Laburista u Prim Ministru qal li hu kien dejjem onest u saħaq li d-deċiżjonijiet li ħa fl-aħħar xhur se jiswew għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Kont onest kif kien il-gvern li mmexxi u hekk se nibqgħu nkunu. Din kienet sena deċiżiva fejn ħadna numru ta' deċiżjonijiet kruċjali. Għax żammejna sodi u konna bil-għaqal. Id-deċiżjonijiet li ħadna se jgħinuna naħarbu sew il-qudiem. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li fil-ġimgħa fejn jaħbad eluq l-ewwel sena bħala kap tal-Gvern huwa se jibqa' jkun viċin in-nies. Din il-ġimgħa se nqattaħħa qrib tagħkom fil-komunitajiet fejn tgħixu u taħdmu. Fuq kollox, se nara li sakemm nibqa' ningħata l-fiduċja se nkun magħkom u tagħkom. Miegħi tafu fejn qegħdin. Intant ħarsa lura lejn id-deċiżjonijiet importanti u diffiċli kemm huma diffiċli li ħal Prim Ministru bla dubju kienu fil-qasam tal-immigrazzjoni. Fl-eqqel ta' pandemija f'Mejju li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela mar il-Libja. Fit-Tripli kellu taħdidiet mal-Prim Ministru Fayez al-Sarraj. Ftit tal-ġimgħat wara kien imiss lill Prim Ministru Libjan biex jiġi f'Malta u f'pajjiżna ġie inawgurat ċentru ta' koordinament bejn Malta u l-Libja biex jiġi miġġieled it-traffikar uman. Fl-istess żmien kien hemm min qed jipprova jitfa' l-ħabs lill-istess Prim Ministru, lill-Brigadier tal-Armata u lis-soldati. Inkjesta maġisterjali ġabet fix-xejn l-allegazzjoni ta' qtil ta' migranti li saru mill-avukat u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi. L-inkjesta mhux biss ġabet fix-xejn dawn l-allegazzjonijiet iżda saħansitra faħret ħidmet l-Armata li ssalva l-ħajjiet. L-amministrazzjoni ta' Robert Abela insistiet bil-qawwi fuq solidarjetà fil-prattika mal-bqija tal-Unjoni Ewropea u tresqu proposti tanġibbli għall-azzjoni fil-Mediterran, fil-Libja u fil-pajjiżi t-oriġini, ħalli l-kwistjoni tal-immigrazzjoni tiġi indirizzata mill-Eruq. Il-Prim Ministru Robert Abela kien saħaq li ma nistgħux nindirizzaw l-immigrazzjoni dajsa. Dr. Abela għamel argument b'saħħtu waqt żjara tal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Yes, we do indeed favor a human and humane approach, but there are realities which we face each and every day. Our capacity for receiving further migrants is over the top. We are full. I am being very categorical on this. We have no more space on this island to receive further migrants. Yes, there has been help relative to relocations by a number of other European member states. The number of relocations was good to a certain extent, definitely not enough, and I do believe that more needs to be done. Ir-riżultati bdew jidhru minnu fih wara meta numru sew ta' migranti bdew jiġu relokati. Pajjiżi Ewropej bdew iżommu mal-wedied tagħhom u jaqsmu l-peace mal-iżgħar stat membru fl-Unjoni Ewropea. Pajjiżna kellu wkoll kooperazzjoni mal-Gwardja tal-Kosta Libjana u permezz ta' din il-ħidma twaqfu milli jaqsmu l-Mediterran fuq vjaġġ perikolus madwar 4,000 persuna. F'Awwissu li għadda fl-eqel tas-sajf in-numru ta' wasliet tal-immigranti naqas b'2 terzi fuq Awwissu tas-sena ta' qabel. Bħala pajjiż għamilna minn kollox u aktar milli minn kollox biex in-numri ta' wasliet f'pajjiżna biss insemmi Awwissu. Il-peak season, il-peak month tal-immigrazzjoni. Dis-sena kellna wasliet 2 terzi inqas milli kellna s-sena ta' qabel minkejja li tluq mill-Libja kien ħafna iżjed.